L-aħħar ġimgħat kienu ġimgħat ta' inċertezza għal mijiet ta' studenti li applikaw biex minn dis-sena jibdew kors tal-Ghalliema fl-Universita ta' Malta. Nhar it-tlieta fit-tieni jum tas-sena l-akkademika ġdida fl-Universita ta' Malta, il-Prim Ministru Lawrence Gonzi qal lil One News li l-istudenti tal-PGCE kienu jafu eżattament se jiġri minnhom. L-istudenti tal-PGCE jafu preċisa jiġri minnhom għaliex l-iskejjel tagħna għandhom il-bżonnijiet tagħhom, l-iskejjel tagħna għandhom l-Ghalliema tagħhom, l-iskejjel tagħna kemm tal-Gvern kif ukoll tal-privat u anki tal-Knisja jkollhom bżonn l-Ghalliema. Fir-realtà iżda l-istudenti li applikaw għall-PGCE biex isiru Ghalliema kellhom jistennew sal-ħamis 48 siegħa oħra wara d-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru biex saru jafu eżattament se jiġri minnhom. Tarif uffiċjali mogħti mill-Università ta' Malta lil One News jikkonferma li minn 277 studenti li applikaw għal PGCE kienu 149 biss li ġew aċċettati. Dan ifisser li ftit anqas minn nofs l-istudenti li applikaw baqgħu barra. Bl-Università tgħid lil One News li wħud minnhom ma kellhomx il-kwalifiċi neċessarji. Il-persuni kwalifikati li applikaw għal suġġetti tal-kompjuter Ingliż, Franċiż, Ġermaniż, Storja, Taljan, Reliġjon, Xjenza, Spanjol u Matematika kienu il-kol aċċettati. Iżda l-istudenti kwalifikati li applikaw fil-ġeografija, Malti, Mużika, PSD, Business Education u Studji Soċjali ma kinux aċċettati kollha.